Id-direttur tal-ħabs, Abraham Zammiti, tlieta s-sottomet tal-rizenjat jawm il-kariga wara l-Ministru tal-Internu Sigurta Nazzjonali Manuel Mallija, kixef abbu s-serju fil-ħabs ta' Kordin. Kienet zjara l-arrida li għamel il-Ministru fil-facilita korrettiva ta' Kordin li waslet biex ġit ordnata investigazzjoni medjata wara li inkixef abbu ta uffiċjali tal-ħabs lin nqabdu li kienu skartati d-dar mill ewwel tħarriċ ir li dan l-abbuż mhux biss kien ilu għaddej regolarment għal żmien twil imma sa jkun aktar gravi fost il-ġimgħa. Kollox qed jiġu investigati ma' tmin uffiċjali tal-ħabs. Il-Ministru talab immedjatament li direttur tal-ħabs għal spiegazzjoni ċara dwar x'kien qiegħed seħ, imma d-direttur tal-ħabs Ibrahim Zammit li ma kienx jaf b'dan l-abbuż. Abraham Zammit li fil-prezent kien jokkupa l-kariga ta' spettur tal-Pulizija inħatar ħatar direttur tal-ħabs fawissu tal-2008. Sussegwentament u għanata l-ħatra uffiċjali ta' direttur tal-ħabs fl-2011. Wara dak li ġara l ħat il-Ministru tal-Internu Sigurta Nazzjonali għalli se jwaqqaf bort li jirrakomanda prattiċi għal riorganizzazzjoni fil-ħabs. Labbu sin fil ħat il-li għadda wara zjara l-arrida li għamel il-Ministru Manuel Mallija fil-ħabs il ħat fil Meta staqsal l-minem xoll instab li l-erbu uffiċali tal-ħabs li suppost jispiċċaw xoll fid-disa, si nofs wara kienu diġa ed id-dar. U ġie informatu koll li l-ikbar fost il ġimgħa meta n-numru ta' gwardiani neqsin ġilja montaw għal madwar 7-8. Intqal il ministru li dawn ġilietel u d-dar fis s ta' war minn flok fid-disa ta' fil Waqt li ktieb tal-attendenza ġi sigillat il-Ministru Mallija ordna investigazzjoni immedjata per mezz ta' segretarju permanenti biex min jirriżulta li abbuża irot lura dak li meta skarta mill posta xoll. il paket ta' un l-uffiċjali huma ekwivalenti għal skala 14 li ammontaw għal ftit inqas minn euro fis-sena li tiżdied sa' massimu ta' madwar 15 euro. Għaldaqstant il-Ministru Malija ħatar l-assistent kummissarju Rej Zammit biex jassumi responsabilta ta', ta direttur tal-ħabs temporarjament sa' kem fizz minna xartijem ħatar id-direttur fuq bazi permanenti.